عبستوني، فانت خلاص مرا في الدسا كل خلاص املو ولا 10 ونص، في عدم مني 10 ونص خشوك يا ما سيتي. الا لا بس برا طب وش ودي انت؟ خبر بمر طيب بقول جاي الهمس من هذه اوفيت اللي تطلع في لودو ايه سي هبي ما فريسك هسه. ايه هنغري كم تلي اطهر اسود هسه تاع اليابان هي وين زين سبا هي وين زين مونزا تشارلز لكليرك اسمع ورا ليون او دي هاش انا قد ورا ما لا ندخل ندخل اه وجبون ترى ما صار تاك دور مش حيتلا المندو المندو اون ذا واي ما في شو ساي لها مارتن يون اوس بيس مش يدخل التلية هان جمب لهم اثنين لهم ادول مارتن قال لها التلية اصقو فنتي استناوه المندو وصل لا لا وصل وصل نفسه معطوخ يا الدار هان جامب المارد مارتن تاين مارتن مو جامب اللوك التنسيزة نايجل ونحسب ليات الأول مارتن مش يقبضني مارتن اتلي اول ديال اصلا في كان دي سيت اب يلا لا وير توب الشتا راس تي دي سيزون 100 بوينتس ويل دان ها اللي ثلاثه كيلا ما بجيك بوينت ولا شيء انا بحال البال مش واحد يا حبيبي سيم اتس ا باتل فور سكند Yes, yes, very much so, I think. Ex abe he championship. Different. Ok, ricordo che come botte li asci gistet li era. Vero, vero. Vero, vero, così è tuo odim. Lu. Asci. Alla l'Australia di NF. In Spagna DNF Baku Canada le Spagna le Spagna le state Spagna state Canada Canada disqualified Baku DNF e lì Australia Baku Monaco Canada con la DNF e lì le Canada la hanno esposto ecco اللو بكنا ملي انا شرح سيم لان كاين لاوستراليا دي ان اف ينو كو ديك فرو بمورو شتاي في احنا مي احيار منو مراكي الخاتم مو كيف فاسي تسف مظهرج هلا مي وفرا سابي هذيك التريك ايه هنبدأ بويز اوستريا دي ان اف وكو ان فوق كليون ايه اديك وهرة اوستريا ما عملتي اشي انا اترك خفيفة شان واحدة كنت تنكتب سول ايوه حبيبي هنبدأ فوق وارد لا او دي هل منزل بوس دي هل ايات المستقل هنجن جنب اللوها
Madonna. Il-poni. Aw, xelta qawwi. All right, Atari, Atari. Yeah, man. Ready up, boys. Adomadaj. Gary, dak il-punti jiswiha. Meshina, Gary. Oppe, mo. Eba tawlu. Sekonda. Għalli xabba s-sakħabba. Ja, ħammar nil-bess il-kaw. Le, le, x-nitħol time trial, lallaj. X-nitħol time trial, Imma biex nara li għandi time trial s-sejvijat. Le, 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 vera. Għaw, ma jistema doppju. Ejja. Ovi, jistema tart malla. Għat jiex il-marġ. Jow doppju. Doppju. Ma s-sanaw il-Martin u kollu. Ma tant xi intart, vera. Vera s-sanaw il-Martin, ma l-għanu żewġ dawriet. Ejja law. Jo ostja. Qed jixel, qed jixel. Ma nkunu 14. Na waraw Need for Speed jew Monopoly. Jena nifis. Nifis. Ma nafx għadni, skont. Jena kont il-lejla le għax il-mundu xej irrit n-nizzela u għaddu. Nidħol t-nejk għaddu, mandi għabtit. Anka jena għandi għabtit, ma mandi xis. Għen naħseb għabtit ta' Monopoli għandu. Ma nafx jena. Jena l-intu lejon ti. Issa sarri. Erba, għaxa metri fi triju. Metri fi triju. Le, warzone, mux warzone. Jow, tullu. Għax jem il-tournament rifitri, un batem ma warzone jem squads bej erba. Ma nistu erba. Ej, ej, xo, għalek. Nistu erba. Nigel jitħol. Għalla ma għuda għna ġifiri. Eh? Ma sepra għuda għna ġifiri. Anka kell jitħol għal. Jek tidru l-għuda għal-għuda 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 għal Ul-oh, bolo, sieve, bajta jie. Maliħar. Mux għaj titħol fil-lobbyd? Inta t-tamlet ta' inti Hel-Martin. Inti Hel-Martin. Għallek titħol Stein Trials. Jek di Hel-Martin, bro, mux li li bis. Eh, Martin Atalija, ġej. Le. Eh, Martin Atalija. Martin Barbara zna online. Xiel. Oh, rej di Hel-Boy zna. Ajdli. Hello. Hello. Mundu. Ajdli. Ajdli. Nġiblek nejf daqqa ta? Aċħasna nġiblek u jitwiħi. Ajdli, kux. AI. And far? Nigel, far Luka. Leon. Oh, wow. And Grace, TikTok. Iju. Ready, daħal il-mundu, leħ, il-mundu ma daħax, il-mundu ma daħax, il-mundu ma daħax. Oh, wow, diħe. Mala, hej. 13. 14. Jena il-teammate tiegħi, Jan, issa. Iju. Ma jammiġ diħal illum. Nisni nġiluż mundu. Ho minn redi, laħħo xaħta naħħi minn redi għajtħu għal-mundu. Ej, jaris, l-istess il-ma. Thank you. Can we just talk? Użgulli just talk. Raċ ħare battle kompost dislef. Jena mux ħana raħax. Jaqbati glitxja. Dakki il-video. Le boatlo, daraj to. Le boatlo.
years. Look how we are. Oh, right. DJ, Madonna, oh, no. E TikTok ta' dik li bat. Eh? Rajta, nadda fil-mejda, fuħda minnom. Ej, mi, ma daqs, minna mektar ta' fiħi TikTok ta' xajn. Laħwa. Tindif tal-imwejja, to. Move back, laħwa, move back. Move back. Unis la xete. Ta' minu warajja. Atta re, da' ma da'. Al-kurzi ta' fl-axħar Ah, demontad dia didni. Shahad dia nefio qabel ma jibdahin. Ya ritto hel gas khatit lalkom na temperatura ta tahers mush zoq bil mod. Di bruzi da. Hello, Martin. Riders on the storm. And this is a honey tire, the art, Martin. Shut up, your microwave. I'm about to shoot you, man. Good luck, boys. Good luck, yes, dear. Il-aħbax nizel ta' xċieta, bro. Lej, laħħa ħassu. Ooooo, għajt, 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 għajt. Għajt, ħalli l-ekku, l-ekku. Għara ħalli l-lura, da? Għajdilom sol, għandi kun nizlaċċet għajdilom, għajdilom. Għandi kun nizlaċċet għajdilom. Saħlart. Tiġed bezzane qoddim, mija? Zabba kum drajbe. Għazlarek 7 għendu. Għazlarek 7 ma tizlaq daqzek? Eħ, ma darik. Għara CJ.
Madonna, CJ, tintal bizza me wara. Ija. Gooooooo! Sko! Għalli bom veli fux. Samira, raċċa ħagġa zguru. Alla ħalessja. Bos jandu xo jħetim għanna, għalu s-siti. Għal-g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 ħal-
Alla reba. Għaddejt nil-aktib. Għaddejt, ek ta' siti jien il-reba, muxin. Sorry. Sa' finziltu post. La ġen bassiti jien. Akel. Toħroġ. Rajt. Bax ħazda tajtni, bro. Le, rajtek. Maġunat għalli għajek. Alla ħar, xej, ma tar, għara ħar soffaċċa, ta' bro. Ixċa dal-ar, ta' għemma. U għallu, ħata kwalifaj il-ar. Owa. Għadba aktar, għadba aktar x'nizel. Għasset, għadba għraf, għat l-ħar ta' kwalifaj. Dati l-intermedis ta' ġulaj train. Oh, bax nis li għalli. Maa, stalbiza. U daw bil-noskom, ma, xkazza għandhom. Daw bil-noskom, ma, la jifaw biħ sajfu xitu għadhom. Aħba, xnit lefta l-ħinjen, u ma mdurġ tawra ħazin. Maħħa nis li għalli. 2.1 2.2 tardi, għatan. Għaw mux mnej, ferba dawriet, tlif sekonda u nofs. Mela, jintri sekund. Dawra wahda tlif 3 sekundi. Mela, xabda da' għalad. Mux zislep. Ej, ele, nerza l-ura. Box this lap. Nifissaħa maħraċ. Twil dal-tri ċaħġa ta' għanżi jira bħala. Ma ta' d-diraj. Xċinu nizel, bro. U nizle. Għala faċċa ta' s-sara t-daj. Maa, xċinu nizel. Għana tal-li għadra, jo. Ispera. Jek taddi minn ġol paddis. Luke Juter namel. Jek taddi minn ġol paddis, ma dawk is-suwet tispiċċa, tisfen. Minu bil-bajt joħroġ blinters. Minu bil-bajt joħroġ blinters. Kemm id-dorsu. Ħadd is-sfida ġifieri mundu. Ejja, minu bil-bajt blinters joħroġ. Alla ma ħallinix ħaqtaq għana naħseb. Għax tant kemm iġġennat, għaxel il-computer ma jħallik. Erġa' jdir. Jgħid fix-xita eżattu. Minu jgħid.
għal barra. Sarap. Oh, xinu ġeja? Riders on Need for Speed 2, bro. Underground 2, di tutta. Madonna, c'è un'altra cosa. E tal corner a starà, ostia. Ma la settimana yash. Wow, mi fai oggi copy strike a sta del scafo YouTube, no, ma dai. Corri! Għandu ġaġ lejndu għuna ġefta. Għalli d-rain is really coming down. Ma jina skurtek. Nalla għalli. Let's go and go, fajdlu. Istra darb l-rajt ċitajen, għafdillu. Ux, għankajen, bisset għalli. Sajni l-in il-għabu. Għankajen. Aħlef li tolqot. Int l-setaw. Li li tolqot. Asħaj ben jawni u ġib tarra t-izmuk. Daba, ndux kuna għalajt, jawa. Le, xna qas, bro. Nisma di għangrej, saw. Le, o, rajta. Dik min taħna, taħsul. Ejja, da, bisogna spite mia. Il bel che ha fatto. Ienta, che fa che. Ad ma batter tra tahai. Ad ma batter tra tahadi. Eh, lep Zeus. Ejja, che abbes. Sono c'ha la finta. Look at Zeus. E c'è che sebi. Zeus Tomas. Beh, look. Cosa lo? Look. وهذا مخسر من ليور كومبيتيشن طب اما كل هات يا راح دال ستريم كونتريز لما هلا قطنا رين الريس اه وبس تمام يكي يا شباب نايت ثانك يو بوكس ذس لاب هي اوكي وي كان تيك ذس لاب زوس Ti piace la Chris. L'erbatash ta' jannar fis 7.5 minuti. Ah. Abba ten prod. Mux iktib tan? Ma telefona fiju! Arra, xabib! Kjaw fadala, qualifying? Xames minuti, jazat. Riders. 5 minuti, ossia. Jazat. Uwejja! Iju, ħajibda, xamma. Low fuel in. Għaner saqlek, Najċ. Thank you. Anka, Najċ, għaner saqlek, għax invalidated left. Kon sekonda ħjar foċlox. Min jgħat spawla? Mux soltu. Thank you, Mont. Bosu, ma nafx kif jgħat wara jgħat. Għalla għatna ra rrisi jena. U għajja, kitu għajja. Għara di johar. Rrisa għanara. Okay, with conditions as they are, I'd suggest you take a set of full weights. This is Snagel. There, Eddie's.
Ara l-mundu kif għaddej għas. Għan għet jgħamil ħin u kollu? Jien, lejn, low fuel mode, jgħu. Develet, barbarra. Barbarra. 7-10, sitta, għas ris. Ris, da, sej. Rather than the Sakel. Sakel bella tajjeb sgur. Isu, għet iftar il-temp għannu? Ekki, so. Sa' intant kem fetaħ li għet idrafu. Għam li bas hitni sul. Eżat kodu. U għaf Fortnite il-mondu, kem għam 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 Jirab djab tit nisħat il-ġħat minnkom, għajn li għom n-naħan istetta. Riders on the street. Nħan istetta l-surriz. Taba fuq riz mela. Riz bada għalep, għajbda lep, bussa. Iva, momiċ għal istetta, ta? Dak id-durlu, ta? Daw dak id-durlu. Ara, ħna jiġi d-dini. Tajja, please. Drit. Il-ħaqil. ċaċi ħani? ċaċi ħani paddi? Jek ta' fa' square, d-dur bre ħedbre, ta' ris. Ara, l-Bobby, donat se ti għamil. Mbar, ti għadak ma' melċħi. Aj, zombat. Aj, zombat. Aj, lep. Għandi kun ħatim faq ris. Ente ris. Il-leba kont qed nagħmel ħin tal-bliħ, man. 1.7 seconds aħjar. Ara najtna ris. Le, special fuel. Jem ta' merri ta' jermund, me las. Alla, me. Ma' bax ta' jermund. Sanzir alla. Rita jermund. Alla, ba' hanzira. Dak xej ta' harira? Għaddu kun ris, għajf għaddejdi l-tara. Għadana. Ma' għamela ris. Awe, kara. Il-war, Ryan. Il-war, izbaħmun. Lower, Riz. Tu ten zaħjar, istiamela. Ostia, kont qed nagħmel 1.7 seconds aħjar. Kont nitla it-tieni. It-tielet kont nitla. Issa kellna noħorġu għan. Ejja, fl-aħħar taffa naqam, ma x'tagħmel. Right our man. Best lap so far is a 1:43.4. How much do you lose? Closed door race is possible. F1 statement, lah. Another postponed. Għallek, da, Brown, jom, Brown, Brown, bro. Bro, għal possibility to be likely... Fl-Europa. Fl-Europa. Xini, xini? Jibdow fl-Europa. Silverstone lower. Silverstone lower, għakbarx. Jow, oftri, jow. Closed doors, possible, għallek, għat jgħaraw. L-ħabbe, xej, għallinnas. Naraw xo ħajja. Aħjar ta' għalla. Fem telli aħjar ta' għu t-television. Eżad. Taffet. Radlam. ما
Ma tawk xie l-ura? Użajtu. Taqsu l-mirk. Usaqsu li li ukol. Niente kizbis baqali, tal-ground. Pija kollox refunded. Mux għalex tal-investiring, għedak. Għabba kemma ninza dil-pozizjoni għere? Ja. ċe t-tint, Chris? Għabba kemħan ninza? Le, għan nibda posti kraħ, dinna, on the right hand side. Jienna mażarra l-bujħet, pozizjoni li jgħet. Ili barra xamensik. Xamensik l-Bobby. Oċċi l-Bobby. Alla l-Bobby. Għalli li ħasad li għabit xħalu. Miskajtom. Miskajtom. Ahba kifmaċi l-Bobby. ċħara, d-ċħin il-li l-Bobby. Ah, d-ċħin. Min jgħab bil Kifan dak it-tajet blu? Bil-Hearts, bro. Oħba, CJ! Aċ, għallu ma zomni tajt li sebbasni minn ħajti? Mux ta' seref, kuġina, għallu ma zomni! Ma kisriċ, ma kisriċ leċ! Xie, l-ostja ma kisriċ fuqi? ċame, CJ! Dejna. Ah, Bobby. Mux ta' kferek, eh? Aċ il-mundu għek għallek. Le, għamil zballi krah ikrah, vjera. Għaltek kama dolċin. Il-ġam sa' xitej, kritek il-stop and go. Right, right. Ciao, bless, good night. Ciao, man, Nigel, good man. Dar, ter, l-wannu barra ġax kisar, u għadda jirjus. Għasra li uħot. Tonib għaw għalla bħadċuċ. Jena l-Bobby, t-tħasad li għamil t-ħalu jib. Jien taf xan di men, n-zom l-R3, ma xidrabi jisa jow jitlaq l-connection, ma nafx. R3. R3, fuq l-kontro... Fuq l-steering. Fuq l-steering, jibta. Eżad. Ma nafx, ma l-R3 ma t-tin, alright, mux problem, ma l-tubajja, dik waħida, waħida ħalli, fajta. Għare għaddi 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 ma stajċini għaf bro għarajt għarajt thank you bro jena xket naħħaxi xtaxke kumma sorma bħad DRS is now enabled will be available to use when you are within one second of the car ahead ħadda bħel fastest lip min naris Maħxie fħat maħmel għara liħver? Nija, l-ewel għamlu rijis mbut għamlu s-sultana. Ma toħroċċi sejfti għara. Ma Martin passeġġata meħn mi t-stop. Għaw, ma Martin baqdej minn nos, ta' eh? Ja, mux jekti ta' meħ. Le, għaw, kif tlaqnieni. Għalfu jgħad il-drive-thru penalti. Għaxan għad il-drive-thru penalti. Ma jgħis-fessi għaj tal-fej, ma... Ma għandu xaqsan.
madonna. Avevo quella più aulea. Beh, ci vuoi andare a durare la tain. Ma lo posso passare, mio? Ci lasciali, eh? Ora il muso, madonna, madonna! Madonna, me dal muso, ta! Mi curdi chi di prova a etrol? Trafke, actually. Atajta naħseb sorry, siolek. Ejja. Għalek, mela, għalek, għalek. Għalek. Għadda dawk għadda laħuni, għaw. Ne, ma laħrajn ġejjin. Oh, bżok, Chris, dak il-Madonna. Ta' tajja l-wing. Għarna, sweet corner ħajab bizni menn, da' bisseri, daj. Da' jaf li miej u... Għarna, għabro. Renault contra Red Bull, Renault contra Red Bull, le dindo. Are Barbara, come in. Next up is one of the McLarens. Light penalty. Oh, yeah, no, so, oh, damn it, vai tu, hash, ma sta me tu, oh, damn. Light penalty. Come in, I'm a dumb. Yeah, it's your one, Hadouken. Kajen tibza xakel. Attent, look, bil-moto għara għekta. Rahba, Dris. Soft. Ej, jabba. Xanin għalla. Jien 21, jien. Ok, 21. Ah, bisa kalau bisi. Ah, bro, literalmente dritt konti atta. Oh. Are Riz! Riz, bro! Green flag. Bro, letteralmente dritt konti, għad! We're leading our teammate by 5. Bro, lol, tal-Austria anche shorty, eh, taf! Oddio, gol! E starà il video, ho scontato. Illiba. Ma no, ma hattek shakellessia. Ma che il masore mio. Prova nel defendilo, eh? Vado non distante. Ah, deck di arresto. Yeah. Our gap behind is 2.8 seconds.
la pare. Are. Alla che apre chi ha in tarta che. Madonna. Başmağaza ısı. Venga, que leo. Ay, ay. Hostia, el milk. That's hard. Driver in front. Let's look at this. Madonna, milk, taqbax ta' fas. Ostia, zom, minnaħati għak. Minnaħati għaj, bro, kont. Innaħati għak, zom, milk. Mux għalla minnaħal uħra ġejti naħati għaj. Naħati għak, fej. Mux għak, għalla. Għaf, kif skappajt, ola għel. Medium to serve only for a high level. Okay, I think the effects of the tired deg are gonna kick in soon. What on not a little effect crack, man. The door has that effect. Leon, do you take teammates in the pits? Fuck them, lift him. Hey, I'm rolling with us. Push now. We're boxing this lap.
penalti jħor ħalli ba madonna. Għandek xie penalti jismilk? Tessirti diħal issa? Min diħal issa kirko kif għadek it-talla? Leo? Diħal issa? Ejja bimmo ta' da' min faqani? Alla min? Oh, Kristi ħasra! Alla break jajt min! Alla breki għaj. Ġolpiet titlu bil-mod. Bisserja ta' jow. Eme tija xinu x. Alla breki għaj tmin. Mux għaxej breki għaj ta' kelħi. Jo ħasra. Ha, għal madonna min. Għadru għab bil-mod ġolpiet lejna u ma. Ma jek ħab. Għaddu breki għaj ma breki għaj. Ma jistax ikun, għax kifu jwaq kernu għafni miak. Ja, strammen. Ma taħsadu lek milk il-break, xinti tħol wahdu l-computer. Ma mil-ċej, mux wahdu. Fil-pit, sem fajtu. U faqa, nimmu għara. Fil-pit. Al-madonna.